Il-kap nazzjonalista Bernard Grech il-ħadd filgħodu mar fuq il-medja tiegħu u qal li jekk hemm bżonn jaqa' l-gvern. U jekk hemm bżonn jaqa' gvern. Grech kienet jitkellem dwar l-aħħar attakki li bdew Jason Azzopardo u Robert Aquilina li hu kien kostret li jsegwi u jirkeb fuqhom kif diġà ingħat lilu. Għalhekk hemm bżonn kinsa. Bernard Grech infex jattakka lill-kabinet b'diskorsi ibes u dwar dan fistqarrija l-Partit Laburista qal li l-kap tal-Oppożizzjoni magħruf li jibbaża l-politika ċib tiegħu f'attakki bla bażi. Kull ma għandu jagħmel ħares lejn il-mera u jara tax evader professjonali u partit li jibqa' jopera b'mod illegali saħansitra wara estensjoni li natatlu li lanqas dik ma kellu rispett li jonora. In-nota l-Partit Laburista u jisħaq li l-gvern ta' Grech mhuwa xejn qajru wieħed insensat minn dawk li ordinawlu jagħmel hekk inkella jaqlaħħa. Il-Partit Laburista qal li minflok il-gvern ġab bidliet kbar fosthom dawk soċjali u se jibqa' affukat li jindirizza l-ħtiġijiet u l-prijoritajiet tan-nies. Intant Bernard Grech tkellem dwar Michael Piccinino u konferma li hu għażlu biex ikun is-segretarju ġenerali tiegħu u issa se jkollu jitlaq għax ta' madwar Grech fosthom Claudio Grech qed jordinaw li jġib lil Marta Sportelli. Għażiltu biex ikun is-segretarju ġenerali ta' dan il-partit. Imbagħad Bernard Grech semma l-messaġġ li għandu għall-Festi tal-Indipendenza, l-istess messaġġ eżatt li kellu Simon Busuttil aktar minn 10 snin ilu tant li Grech iftaħar li hu ankrat fil-passat. U sabiħ illi aħna niċċelebraw kultant anke b'nostalġija il-passat